L-eks rettur tal-Università ta' Malta, Fader Peter Saracino, Ngloti kritika l-mod kif sar il-kurrikulu minimu nazzjonali. L-ikbar diżastru li sar fl-edukazzjoni f'Malta kien il-kurrikulu. Għalli l-liġi kienet tajt li għandu jkun hemm National Minimum Curriculum li fih jiġi stipulat dak li huwa neċessarju li jiġi mgħallem fl-iskejjel kollha. Minn flok hekk, bis-sfida tal-liġi, il-Dipartiment għamel kurrikulum li ma jħalli ebda spazju vot. Waqa li qatt f'Malta ma kellna sitwazzjoni fejn l-awtorità ċentrali ma tħalli l-ebda spazju għall-oriġinalità tal-għalliema. Qegħdin niġġustifikaw l-abbuż tal-liġi din il-ħaġa u fl-opinjoni tiegħi se nkomplu li distruġġu l-edukazzjoni. Fader Peter Saracino Nglot kien wieħed mill-persuni mistiedna l-laqgħa tal-Għażad li fiha kien diskuss id-dokument l-Eruqtana li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar Kunsill Ġenerali. Il-kritika ta' Fader Peter Saracino Nglot imbarazzat lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi li qalbis li se jkun qed ikellem lill-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista għadu jrid isib tweġiba ta' kif se jħalli s-servizzi tas-saħħa b'xejn minħabba l-privat. Dokument wieħed litteral bħala dak li jgħidu l-Code Hanger. Jiġifieri aħna dan issa mbagħad hija ndemdru miegħu l-affarijiet l-oħrajn.